Fit-8 ta' filgħodu l-ajruport ta' Zaventem fi Brussell safa fil-mira ta' żewġ splużjonijiet, attakki suwiċida u sensiela ta' sparaturi oħra fis-sala ta' tluq. Dawn ħallew iktar minn 14-il persuna mejta u iktar minn 96 persuna midruba. Fosthom Malti, Lorenzo Vella li sofra minn ġrieħi f'daru iżda li f'ebda ħin ma kien fil-periklu tal-mewt. Kien biss wara siegħa li ħadet it-tielet bomba suwiċida fl-istazzjon tal-metro ta' Malbec li jinsab fil-qalba tal-istituzzjonijiet Ewropej. Attakk li qatel mal-20 persuna u darab iktar minn 100 persuna. Dan kien ikkonfermat mill-awtoritajiet Belġjani li saħansitra rrappurtaw li wara l-attakk instabet bomba mhux sploduta fl-istess terminal. Iktar tard tul il-jum ISIS ħarġu stqarrija fejn refgħu ir-responsabbiltà l-attakki fil-kapitali Belġjana, deskritta minnhom bħala pajjiż li ingħaqad fil-koalizzjoni ta' kontrihom. Il-Pulizija Belġjana arrestat żewġ suspettati fi-stazzjon tal-ferrovija ftit tas-sigħat wara l-attakki, madankollu stqarru li hemm persuni responsabbli li ma nqabdux. Sa dan it-tant il-midja Belġjana ħarġet ritratt ta' żewġ tirġiel fl-ajruport suspettati li kienu lit wara l-attakk. Dan l-attakk seħħ propju 4 ijiem wara li fi Brussell stess inqabad Salah Abdeslam li kien issuspettat ewlieni fl-attakki ta' Pariġi ta' Novembru li għadda. Diversi kmamar tal-aħbarijiet irrappurtaw li l-esplużjonijiet fl-ajruport seħew qrib iċ-check-in tal-American Airways għajdut li kienu miċħuda mill-linja tal-ajru. Il-Belġju tpoġġa fi stat tal-arm, it-titjiriet mienu lejn l-ajruport ta' Zaventem tħassru kollha sal-4 filgħodu fil-waqt li kienu magħluqa wkoll il-ferroviji u l-metro. Għal xi ħin waqgħu wkoll il-linji tat telefon fil-Belġju kawża tal-influss enormi ta' telefonati illi saru.